Iż-żmien tal-miliet huwa sinonimu ma' ħafna elementi tradizzjonali, fosthom it-tiżjien, l-ikliet, ir-rigali, ħruġ u l-quddiesa ta' nofs il-lejl. U għal ħafna dan iż-żmien ta' festi ifisser għaqda bejn il-familji u l-ħbieb. Żgur li wieħed mill-aktar elementi li jispikka fil-miliet huwa l-ħelu tradizzjonali assoċjat ma' dan iż-żmien festiv. Minn kejkijiet tal-frott u Christmas logs sal-qaq tal-għasel. Għal ħafna ħwienet tal-ħelu u kumpaniji dan iż-żmien iġib miegħu ġimgħat sħaħ ta' ħidma u preparamenti sabiex jipprovdu l-aqwa prodott lill-konsumaturi. U matul din il-ġimgħa Net News żar żewġ negozji ewlenin tal-ħelu fejn seta' jsegwi mill-qrib ix-xogħol u l-preparamenti li jkunu għaddejjin, inkluż il-preparazzjoni tal-kejkijiet. Fiona D'Agostino li hija l-store manager ta' kamilleri tal-ħelu fissritilna x-xogħol kollu li sar f'dan iż-żmien ta' festi. Nibdew nippreparaw minn Novembru, nibdew nippreparaw bħal fruit cake dak ikun irid preparazzjoni jew minn qabel ħafna. Nibdew nixu l-prodotti għal min spice, għal affarijiet, għal logs, għal affarijiet li bqajna nagħmluhom minn sena l sena it-tul ta' snin. Il-preparazzjoni tibda minn ħafna qabel biex mbagħad titun il-prodott frisk u ġenwin fil-ħanut. Żorna wkoll il-kċina ta' Barigozzi fejn tkellimna mad-dulċier Vin Safret li qalilna li l-ħelu tal-miliet sena wara l-oħra jibqa' mfittex minn ħafna u li l-preparamenti ta' dawn il-ħlewiet jibdew minn Novembru. Bħala preparamenti l-ewwel ġifieri nibdew mill-fruit cake. Dak nippreparaw minn xi xahar u nofs qabel biex ikun il-ħaq jista' joqgħod u jkun tajjeb da. Dak l-preparamenti nagħmlu. Imbagħad nippreparaw ħabba ta' friża, pastizzi u hekk u dan nies ħabba l-parties. U meta jkun bidu ta' Diċembru nibdew it-torti tal-lews, assatelli, aq tal-għasel, dawk l-affarijiet li jkunu relatati mal-miliet, il-logs, dawk li konna nippreparaw għalihom. Jibqa' il-fatt li wara dan il-ħelu kollu kull sena jkunu bosta li mill-lata tal-miliet jagħmlu proponiment sabiex inaqsu mill-ħelu, għalkemm fil-verità fadal ħafna aktar ċelebrazzjonijiet u anke festini, partikolarment fil-lejl tal-ewwel tas-sena u mal-bidu tas-sena l-ġdida.